għandna magħna lil Janika Xkembri Fava li ħad titkellem fuq is-saħta. U aħna u l-saħta u l-iskunġar, u aħna poplu superstizzjuż. Ġifieri jiena naf min iġorri l-qrun jew inkella xi bżar u aħmar ma jdeħ. Niftakar u naf ukoll xi politiċi li kif tawguralhom joħorġu dawk iż-żewġ tiswaba minn taħt. Għandek min mill-lajn tal-Osiris mal-Luzzu tas-sajjieda għal dbaħħir li jisu parti minsuġa fil-ħajja tagħna. Biss, x'ħeġġek Janika li tagħmel it-teżi tiegħek propju fuq dan? Mela, jisu trabbejt ukoll naqra f'dan il-kuntest, it-tija tiegħi kienet temmem b'daw ir-ritwali ta' dbaħħir. Imma mbagħad fl-ewwel sena tal-kors tal-baċellerat tal-Malti kien hemm lettur partikolari li mexxieni wkoll f'din it-teżi, Prof. Bernard Mikallef, u għamel taqsima studju speċifikament fuq dawn it-tip ta' taqbiliet. U minn hemmhekk kompla anqal fija. Issa, waħda mill-iktar popolari hija li nużaw aħna biex tiskonġra trid tkun pur. U nassigura jien les naqta' kważi rasi taħt man-nara jew nofsa. Illi ħafna min-nies li tiskonġra jifhmu ħażin. Tista' tispjega li x'inhi tiskonġra? Mela, fil-kuntest tat-teżi tiegħi skunġrar hija l-protezzjoni kontra d-deni li wieħed ikun irid ibiet kwalinkwa deni minnu. Il-kelma ħareġ biha għal dawn il-versi Giuseppe Cassar Pulocino u rrefera wkoll għal dan il-qawl partikolari biex tiskonġra trid tkun pura x'kien jemmen li min jgħid min jemmen u joħloq dawn it-tip ta' versi huwa persuna twajba. Għalkemm fit-teżi tiegħi ħareġ li mhux dejjem hu l-każ. Bħal xiex, laqgħa ftit iktar ma' espressjonijiet Maltin. Fil-teżi tiegħi jiġifieri ħareġ li mhux dejjem bniedem ikoll jemmen fil-versi tal-iskunġrar u għandu qalbu tajba jew huwa pur bħal ma jirreferi għal-qawl. Għax ikun jemmen ukoll fil-versi ta' seħħta u forsi joħloq ukoll versi ta' seħħta. Bħal xiex imma. Per eżempju anka it-tfal stess meta jkunu qed jilagħbu jgħidu seħħta bedudu jdur majdejk u jaqtalek nofs idejk. Daqskemm huma suppost twajba tfal. Tfal, imma mill-banda l-oħra m'hemmx dik l-intenzjoni. Ekku, m'hemmx dik l-innoċenza daqskemm naħsbu aħna, għalkemm probabilità kbira jkunu il-ġenituri. Eżatt. Għaliex kemm imorru lura dawn ir-rabtiet tagħna mas-seħħta u mas-superstizzjoni? Ma nafux kemm għax din hija tradizzjoni orali ma kien hemm xejn bil-miktub, però jiena fir-riċerka tiegħi mort lura sal-Inkwiżizzjoni Rumana. Għax kienu jikkundannawhom bi kbir dawn it-tip ta' ritwali u versi. Ġifieri minn għandna xi manuskritti fil-fatt ma nafx hekk humiex ta' żmien l-Inkwiżitur dan li qed innaraw hawnhekk. Din hija replika li ttieħdet mill-Palazz tal-Inkwiżitur ta' paġna miftuħa fil-każ tal-40 Saħħara fejn tidher it-taqbila ta' seħħta Jannar. Ġifieri hawnhekk f'Malta kellna każi illi tresqu quddiem l-Inkwiżitur ta' sħaħar. Eżatt, kien hemm 40 saħħara li bażikament deru quddiem l-Inkwiżitur għax kienet kontra l-liġi. U daw spiċċaw jiġu torturati. Torturati u ħolqu propju din it-taqbila biex jisħtu lil min qed jitfaħħom f'dan il-martirju. U t-taqbila hija it-taqbila hija twila ħafna. Le, nkella nibqgħu Però eżatt, jistgħu jsibuha wkoll fil-Palazz tal-Inkwiżitur. Hemm anke filmati iva. Tagħha ta' min jagħti daqqatajn lejn dan sejħulu hekk ritwal li kienu jagħmlu sħaħar. Eżatt. Illi mbagħad ir-riżulta ma kienu sħaħar xejn. Jew kienu xorta jħossuhom bħala sħaħar. Xorta kienu jqisuhom bħala sħaħar la baqgħu jissemmu li huma sħaħar, ġifieri. U jekk nitkellmu aktar fuq dak x'sibtu x'fittix rigward is-seħħta, x'joħroġ iktar? Is-seħħta f'Malta aktar minn qabel iktar, però n-nisa għadhom jemnu bis-seħħta fil-fatt kif għadt inti wkoll, speċjalment il-qrun, jibżaw li sempliċement ħarsa jew anke espressjoni jew kwalinkwa ħaġa bniedem jibża li jista' jinsteħed. Allura il-versi tal-iskunġrar bekkum għalhekk inħolqu ġifieri mill-poplu stess bħala protezzjoni kontra din is-seħħta. Taf xi vrus oħrajn?
Waħda li qed tiġi f'moħħi nostrok ħa tostorni sa ma tiġi l-mew tiġborni. Din hija versi tal-Iskunġrar. Għalitili waħda mara u għalitili bix-xorti għax temmen anzi li jekk tgħidha b'vuċi għolja tista' iġġib ir-risq ħażin fuqha. U tintuża meta jkun hemm kewba feġġa għax temmen li dik iġġib jiġifieri ir-risq ħażin, allura hija għandha tuża din it-tip ta' protezzjoni. Eżatt. Issa ħafna li jaħsbu Tista' tagħmel il-kontra. li tagħmel bil-kontra. U allura wieħed jipprova jaħseb xi ħaġa sabiħa li forsi tinqala'. Xi momenti oħrajn illi ltqajt magħhom inti fejn il-Maltin nibżgħu mill-lajn jew fejn? Iva, fil-fatt kien hemm mara tant kemm temmen blajn ma qaltlix taqbilit partikolari, però temmen ħafna u saħansitra pinġiet għamlet tatu tal-għajn fida ġifieri subajja. U dan kollu ġej minn wara il-żmien tal-Inkwiżizzjoni? Minn fej rajt jiena hekk però nemmen li naħseb data meta bdiet dan it-twemmin ma nafux. Pero jiena bdejt minn żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana. Il-Maltin minn xiex jibżgħu l-iktar mill-li stajt tara inti? Ġifieri s-seħta fuq xiex? Fuq Mart jibżgħu ħafna, imħabba ukoll ejra. Jemmnu li anka b'sempliċiment ħarsa, jekk inti taħseb li jiena aħjar minnek u qed ħares b'ċertu mod ukoll jibżgħu li jistgħu jinsteħtu. U mit-teżi li għamilt, x'inhu ma xi frażijiet oħrajn u espressjonijiet li aħna nużaw aktar regolari u ġieli anqas biss tgħaddilna minn moħħna li hemm xi rabtiet propju ma' dit tendenza. Pereżempju waħda li qed tiġi għalkemm hemm ħafna minnhom vulgari wkoll peress li faxxa protetta. Insemmuhom. Le ġiblix seħta fuq ġeħ kemm. Waħda li qed tiġi f'moħħi espressjoni għajnejk fajn pereżempju. Li propja ma kienx hekk, dik il-verżjoni politika. Għandna ħafna minnhom dawk. Hemm xi oħrajn li nistgħu nagħmluhom politi? Politi. Imma interessanti il-fatt li aħna ħabba s-seħta ħafna drabi naqgħu fil-vulgarità mbagħad. Eżatt. Ġifieri r-risposta tagħna jista' tkun vulgari. U dan daw it-tip ta' taqbiliet ukoll huma ħelwin għax qisu joħorġu l-kuntest il-kultura Maltija wkoll. Għax poplu reliġjuż ħafna ma fl-istess waqt jemmen f'ritwali, dan narawhom jiġifieri f'kuntesti ta' kuljum fil-li bniedem irjott is-salib u fil-li jiżgarra xi waħed. Mhux hekk hemmhekk tara l-ironija tal-ħajja. U l-istess dawn it-taqbiliet. Kien hawn żminijiet fejn id-dbaħħir kien isir. Iva, u jiena sibt ukoll min għadu jagħmel f'każijiet iżolati, però iva, għataw nies. Vera taw minn ibaħħar. U xi oġġetti oħrajn illi ħarġu forsi mill-teżi tiegħek illi il-Malti jibża minnhom daw. Ġifieri mhux sitwazzjonijiet imma li jemmnu li oġġett jew kreatura ġib is-seħta. Bħal qed tiġini f'moħħi meta tidħollok baħrija. Eżatt, qattus iswed jew jgħaddu minn taħt sellum, ġifieri dawn huma. Li huma tista' tgħidhomna li huma dawn Hemm lista twila, ġifieri tista' tara fit-teżi tiegħi, però daw tas-sellum ta' li tinkiser mera, jekk taqa' sikkina, kien hemm mara jekk taqa' sikkina tobżoq bħala protezzjoni li ma jiġrila xejn. Jew nkella Morġiba taħdem fil-catering di. Vera u min iroxx il-melħ li ġejja minn mentalità antika li kienu biex jippurifikaw dak li u jbedu Għandna xi ritratti li nixtieq li nidħlu fihom wieħed. Pereżempju hawnhekk għandna xi iskrizzjoni Arbija. Din hija replika ta' dokument bi kliem maġiku Arbi kif qed int. U l-kliem Arbi qiegħed minn ġewwa li tieħed mill-Palazz tal-Inkwiżitur ukoll. Jiena ma dħaltx xemm miktub f'dan il-kliem, jiena użajtu bħala kuntest li bħal speċi is-seħta u l-protezzjoni kontrija ġejjin anka minn żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana. U anka qabel. U anka qabel. Dan il-każ.
Hawnhekk interessanti illi qegħdin naraw mhux qed ngħidilkom għat-tubu imma għal hemmhekk għandna dak il-run. Eżatt, dan huwa ritratt ta' Arn ġo garax ta' dar, din hija mara li temmen ħafna fis-seħħta saħansitra li waħlet Arn ġewwa d-dar tagħha, apparti li temmen b'ħafna taqbiliet għalt li ġifieri ħafna taqbiliet. Ġifri għatawn min jemmen daqstant. U tagħmel distinzjoni hekk il-qarn ikunx ta' moza jew inkella ta' xi gendus? Ma tħallx fiha jiena fir-riċerka tiegħi. Hawnhekk x'għandna? Dan Ember kienet hawnhekk issa kif tfaċċat hemm. Daka Ember il-ħaġra tal- Minix ċerta, pero naf li huwa il-ħatem tal-Arnita, meħut mill-ktib Jewelry in Malta, Treasures from the Island of the Night ta' Francesca Balzan, u kien jintuża bħala biex ifejqu il-marda tal-Arnita. Il-ħaġrekija, fil-fatt, il-Ember. U hawnhekk qegħdin naraw lajn li semmejtlek irreferejtilna inti għalija. Fil-fatt tajjeb illi tgħidilna kif dik lajn ukoll spiċċat fuq il-luzzijiet. Ukoll, eżatt. Għaliex għandek ħafna minn nies illi jebnu mill hemm diversi stejjer fuqhom, ma nafx hekk tħallx f'dak il-qasam. Fil-kuntest ma tantx tħalt jien iktar fit-taqbiliet peress li tħalt f'taqbiliet Maltin superstizzjużi, però ma tistax tħalli barra il-kuntest kif qed tgħid inti. Però ma tħallx daqshekk fil-fond fil-kuntest ta' dawn. Ir-rabta hija purament spirituali? Le, mhijiex purament spirituali. U daw il-versi ġifiri forsi kif taf imorru kontra twemmin ukoll reliġjuż, ġifiri imma. Jien dik li qatt ma stajt nifhem, kif aħna li aħna daqstant poplu reliġjuż u kattoliku ħafna, mill-banda l-oħra mbagħad nemmnu eżaġeratament blajn, bis-seħħta, dbaħħir. Forsi wkoll. Li jmorru kontra xulxin, ġifieri ma tistax temmen waħda u temmen l-oħra. Eżatt, għalhekk qatlek li daw il-taqbiliet joħorġu jisu l-kultura Maltija li fil-wieħed irott is-salib fil-li jiżgarra xi waħda. Imma wkoll naħseb li l-Knisja derret li l-poplu wkoll b'ċertu aċċessorji bħal il-weraq taż-żebbuġ. Ma qaltilhomx biex imorru jbaħru, però jisa ma kien iċċara f'moħħ il-popoli naħseb. Illi dik iktar stimulat naħseb il-ħsieb illi li id-veri kandu ukoll ikun matul is-sena. Jiena nirringrazzjak ħafna u proset ukoll tal-teżi illi għamilt, żgur illi hija waħda interessanti. Aħna ħankun qegħdin nibqgħu nlaqgħukom kull nhar ta' tnejn ma' diversi studenti, f'dal każ għandna student għalliema illi ikunu f'livell għoli ħafna ta' fejn jidħol il-Malti u dak kollu li jagħmilna Maltin tramite l-sin tagħna. U allura fidejkom biex tkunu qed insegwu aktar u tirriċerkaw ħalli l-kultura tagħna tibqa' ħajja aktar minn qatt qabel. Jien ħanibqa' sejjer għal waqfa ta' Telebeħ, nerġa' nkun magħkom flimkien ma' Dan u San u mbagħad għandna wkoll wieġeb bil-kontra nistenniekom fuq il-numri tat-telefon tagħna 22 913 913. Mena ftit tal-ħin ieħor.